Bonġu lil kulħadd. Illum nixtieq naqsam daqsxejn taħsieb li ġieni f'moħħi fuqt li kont qiegħed insaqqi. Jiena persuna li inħobb ħafna l-pjanti, għandi diversi pjanti kbar ukoll. Għandi dawn mhux pjanti dawn li se nsemmi, għandi żewġ ma nafx jgħidulhom insomma. Għandi tliet nsejħilhom pjanti għal-issara b'weraq kbar ma nafx jgħidulhom. Weraq ġifieri mhux siġar tal-banana daw, imma daw tant jikbru li jiġu siġar. Ġifieri letteralment siġar daw jitilgħu sa żewġ solari u anki iżjed. Ġifieri siġra. U jien għamilthom ġo pozz kbar għandi oħra din siġra mjukka, ġifieri għandha bħala pott enormi għandha u fonda qisu daqs 3 piedi u nofs fonda, ġifieri l-pott, ġifieri għandha fejn tespandi u din telat kibret fiha xi solar u nofs. Din il-jukka, insomma, u waqt li qiegħed insaqqi għaddieli ħsieb minn ġo moħħi sewwa u qed inqabblu ma' waħda mill-filosofiji tiegħi fejn tidħol in-natura sewwa. Dejt inqabbel ukoll ma' kif ċertu reliġjonijiet iħarsu lejn in-natura illi jsejħulu Alla, jsejħula Alla. U bdejt naħseb jiena ftit. Issa ħanaqsam dan il-ħsieb magħkom u waraw jagħmel sens sewwa jiena għalija jagħmel sens. Inrix dejjem inħares lejn in-natura jiena bħala numru infinit ta' enerġiji sewwa illi jaġixxu flimkien mingħajr rieda. Meta ngħidu mingħajr rieda, jiġifieri mingħajr preferenzi, fis-sens m'hemmx l-intħil ta' preferenza bejn ġens u ieħor kif insibu fil-Bibja jew inkella kif tipprova tgħallem reliġjon organizzata, jiġifieri. Bħal meta jgħidulek illi Alla jippremjak eżempju, sewwa jew Alla jikkastigak minn dak l-aspett. Jiena din il-forza assoluta m'għandix ismijiet veru drajna nsejħula Alla, ma jiena għalija din okej nista' nsejħel Alla wkoll għax jiena għalija Alla għandu sinifikat differenti. Litteralment il-bogħod minn dak reliġjuż. Jiena għalija din il-forza enormi assoluta waħdiena hija in-natura sewwa illi l-oriġini tagħha ħadd ma jafu, jien ma nafux. Ma nafx min jista' jitkellem dwar l-oriġini tan-natura, ġifieri, mhux fuq din il-pjaneta ta'. L-oriġini jien naf tgħidli kif oriġinat, jien naf ħadd jaf, ħadd ma jaf. Ġifieri illi nixtieq norbot magħha din huwa kemm xejn profond, imma fl-istess ħin fiha tagħlima wkoll. Dawk jiena nistieden ukoll nies reliġjużi biex jippruvaw jifhmu dan il-punt li se nagħmel sewwa mela hija tinsaqqi jiena. U qed indur pott, dalgħodu jiena l-għena tiegħi jiġifieri nagħmel ġieli noqgħod inħares lejhom hekk noħodha bħala forma ta' meditazzjoni għax inkun qiegħed nagħmel konnessjoni mal-pjanti wkoll u noqgħod nara fejn qiegħed jikber, x'hemm ġdid, tifhem, inħobb nifli u nimmedita fuq dawn l-affarijiet fil-bitħa. Insomma, waqt li qiegħed imsaqqi, ġieni dan il-ħsieb f'moħħi. Jiena naf konxju illi speċjalment fil-pozzi l-kbar hemm ħafna ħajja, sewwa barra l-ħaxix li jitla' hemm ħafna ħajja, hemm ħafna insetti. Kemm insetti tal-wiċċ illi jgħixu fil-wiċċ.
illi jagħmlu l-ħajja tagħhom u l-evoluzzjoni tagħhom fil-wiċċ. Sewwa għax għandhom bżonn ix-xemx. U mbagħad hemm ħlejja oħra, insetti oħra li jgħixu b'mod sotterranju illi m'għandhomx bżonn ix-xemx. Imma il-bniedem, imma jiena meta tinsaqqi kemm okej konxju tagħhom, imma mhux konxju l-ħin kollu. Bħal meta tgħid noqgħod attent, mmur naqta' l-ħaxix ma mmurx jien naf inkisrilhom id-dar tagħhom għal mod tal-kelma. U meta nkun qed insaqqi, u meta tinżel kwantità ta' ilma għal dan in-naqra ta' nsett, naħseb jiena tista' tweġġaw, tista' mhux xħajjera għax imbagħad l-ilma jassorbi ruħu sewwa. Imma ħan nitkellem minn aspettattiva ta' brimba, jekk din il-brimba għamlet nisġeta qbuta sewwa. U jiena kissirtiela, meta timbexxex kissirtiela di bit-taqtir tal-ilma xonni jinżel u kwantità f'daqqa kissirtiela din ilha jumejn għaddejja fuqha. Mingħajr ma ridt jien ma mortx insaqqi biex inkisrilha biex niddistruġġilha din l-qbuta sewwa. Infatti għaddi li dan il-ħsieb minn moħħi jiena għad waqt li nkun qed insaqqi jien nista' nkun qed nagħmel il-ħsara. U minflok bdejt il-bexxiex nżomma u għalli bdejt inżomma l-isfel hekk biex ma neqritx illi jagħmlu dawn l-insetti għax daqqa waħda kont konxju illi ovvjament hemm il-ħajja ġol ħamrija. Imma ma kontx konxju li qed nagħmilhom il-ħsara jew li nista' nagħmilhom il-ħsara. U fl-istess ħin daħal il-kunċett tan-natura. U kif il-bniedem mbagħad din in-natura personalizza trasforma f'Alla. L-Alla dak tar-rieda sewwa li jippreferi ġens minn ieħor. Ejja ħanati daqsxejn ta' spunt bejn un paragun bejn l-aġir li bdejt nagħmel jiena fil-bitħa billi nitfa' l-ilma u qed neqret li jista' jkun neqret ix-xogħol li jagħmlu dawn l-insetti u x-xogħol li tagħmel in-natura illi f'ċertu ċirkostanzi teqredilna jew inkella telfilna l-evoluzzjoni tagħna minn aspett ta' maltempata għal mod tal-kelma tsunami. Jien naf jisbroffa xi vulkan, jew għala l-ilma jkun hemm it-tajd. Dawn avvenimenti naturali isiru mhux minn dak l-aspettattiv primittiv kif kienu jaħsbu qabel u ħafna minn nies reliġjużi għadhom iħaddnu dan it-tip ta' twemmin. Sewwa, eżempju s-sir maltempata u Alla ikkastigana b'din il-maltempata. Għax għamlet ħafna xita, dulluvju ta' xita kbira. Minn dak l-aspett, jekk persuna għadha tħaddan dan it-twemmin medjokru ta' żmien il-qamel biex ngħidu hekk, għalik tagħmel sens, sewwa. U dawn għadhom japplikaw għal kemm inti qed tara dan il-video forsi qed tgħidu ejja kemm qed taħsibna ignoranti. Kemm qed taħsib, imma iftakar naqra kemm il-darba qed illi x-xemx titla sewwa illa lix Alla irida titla. Tagħmel ix-xita għalli lix Alla irida tagħmel ix-xita. Fis-sens jekk tapplika dan il-ħsieb. Illa lix Alla irid li tagħmel ix-xita jew inkella x-xemx qed titla bil-volontà ta' Alla sewwa. Jekk tapplika dan il-metodu, inti tasal tip ta' fehma illi għax Alla jrid dawn l-affarijiet li jsiru, sewwa, għax b'xi mod qed jippremjana. Sewwa, imma mbagħad hemm morru minn aspett ieħor. In-natura letteralment meta tagħmel ix-xita u teqret dak kollu li nagħmlu, sewwa, meta tagħmel kwantità kbira ta' xita. Għal dak li sar l-Italja li ma nemmen xi huwa naturali li f'ħin 4 sigħat jew kemm da għamel ilma ta' 6 xhur sewwa dik jien ma naraħix naturali. Ma naraħix ma nidħlux f'dak l-enfasi. Sewwa ta' affarijiet li qed jiġġenera l-bniedem. Minn dak l-aspett meta in-natura taġixxi b'mod konċentrat sewwa
tant konċentrat u b'saħħa u b'illa illi taffettwana, taffettwa l-ħajja tagħna, ġifieri teqredilna dak li nkunu għamilna aħna. Ħafna mir-reliġjużi, speċjalment dawk protestanti, għandhom f'moħħhom illi dana kollu huwa ġej minn Alla, illa li jew il-bniedem qed jagħmel xi ħaġa ħażina, jew għax il-bniedem mhux miexi mal-linja gwida ta' Alla u sabaħ dana. Jekk toqgħod tħares lejn dawn l-affarijiet, in-natura mhijiex konxja ta' x'se jinqered u mhux se jinqered. Noqgħod taħseb daqsxejn. Illa li aħna qed naqbdu n-natura, tajnija isem, immaskilizzajnija, u qed ngħidu illi Alla jippremja u Alla jikkastiga. Sewwa, le. Le. In-natura ma tiġix b'dak il-mod. Sewwa, in-natura ma toqgħodx tgħid, isma' għax il-Maltin qed jibnu ġo dak il-wied, mela allura l-Maltin nies twajba. Mela ma nagħmluhomx xita, jew inkella jekk nagħmilhom xita nagħmilhom bil-mod, ħalli ma neqredilhomx dak li bnew. Le, hekk għandha tagħmel ix-xita tagħmel, bum. In-natura mhux se tiġi titnejjek ta'. Jiġifieri ħadd tiġi titnejjek tagħmel le, ma tiġix għax m'għandix rieda, m'għandix ego, m'għandix personalità kif naħsbu aħna minn dak l-aspett ta' bniedem. Jiġifieri meta tagħmel ix-xita, qed tagħmel ix-xita għax qed tagħmel ix-xita. Mhux biex tippremjak jew biex tikkastigak. Imma reliġjużi, ir-reliġjużi mhux hemm ħafna tip ta' menti reliġjużi kif inti tiġi affettwat. Hemm ħafna reliġjużi illi jridu jfittxu l-Alla f'kollox iridu jfittxu l-Alla. Jekk tagħmel ix-xita u qered post, Alla ikkastigahom. Għaw ħafna minn nies, iva, din hija realtà u hekk jaħsbu. Sewwa, u jien hekk bdejt ngħid meta bdejt insaqi. Bdejt biex nipparaguna lili man-natura, imma bdejt ngħid in-natura mhux se tagħmel bħali, tgħid ara mela minflok se nitfaxxita b'qilla kbira, ħanniżżel il-bexxiex u nsaqi bil-mod ħalli ma neqritx. Sewwa x-xita mhux se tagħmel hekk. Għax ix-xita mhux qed tippremja u mhux qed tikkasti, ix-xita jekk għandha tagħmel. Sewwa, imma jekk inti għandek dik il-fehma dak it-tħaddin illi da kollu li qed isir huwa għal konsegwenza tajba jew ħażina tal-bniedem, mhix veru. Dak huwa twemmin illi se jitfak fid-dlam. Immaġina din il-pjaneta m'hawnx nies fuqha, ix-xemx xorta se titla'. Ix-xita xorta se tinżel. Taħsibx illi ix-xemx u x-xita u l-elementi naturali u r-rutina ta' da kollu qed isir għax hawn aħna tagħu, le. Jekk inti qed taħseb li x-xemx tiegħla għalina, le, mhux tiegħla għalina. Kieku aħna mhux qegħdin hawn xorta se titla' x-xemx. Imma min jaraħħab dak it-tip ta' twemmin. Sewwa, nirringrazzja l-Alla li qomt, nirringrazzja li talat ix-xemx. Skużi, dik hija mentalità bażwija antikwata. Ix-xemx xorta se titla', ix-xita xorta se tinżel, omċ jew ma omċ inti, kollox se jibqa' għaddej. Anka dik ta' meta fis-seba' jum Alla straħ metaforikament titħares lejha, mhux litteralment. Jinqasqat ma naf illi jissibt in-natura tieqaf tieħu break, tieqaf dik, bum, ix-xemx tibqa' rieqda. Dawn metaforiċi dawn l-istejjer, qed jgħaddu b'mod simboliku sewwa tifsira. Qed jgħaddu messaġġ. Imma dan il-messaġġ mhux se tifhmu billi taqra. Se tifhmu billi tifli s-simbolu, billi tifli l-allegorija li hemm. And God rested, on the seventh day God rested. U Alla straħ fil-ġurnata tas-Sabat. Waqaf kollox, in-natura waqfet, straħet.
Allegoriji daw, sewwa ġifieri anke meta Alla kastiga in-nies 12,000 sena ilu fi żmien Mosè u werreq id-dinja. Jekk dan id-dulluvju sar li jiena inħoss li sar, ma kienx involut dan l-Alla maskili, daw kollha metaforiċi, sewwa dawn kollha allegoriji. Alla ma qeritx id-dinja għax il-bniedem kien ħażin, mela l-bniedem xi qatt kien tajjeb. Sallum, kemm evolvejna konxjament. Aw ħafna nies tajbin, imma xorta għadna nafġu nasqu. Sewwa, xorta għadna nafġu nasqu, imma ħafna mit-tort mhuwiex tagħna. Ħafna mit-tort huwa tas-sistema kif rawmitna. Aw skont id-daqqa tad-diska li ddoqqilna s-sistema aħna rridu nisfnu. Jiġifieri jekk din qed tipproduċilek il-minerali li jinna fl-ilma u x-xorb l-oħra ġo fl-iexken tal-plastik, inti dak tixtri. Ma tistax tgħidlu isma' għamiluli ġo fl-ixkun tal-ġieġ, qatt jiftħu jagħmlu ġo fl-ixkun tal-plastik tittieħdu għax is-sistema hekk qed tipproduċihom dawn l-affarijiet, mela allura inti ma daqqa tittisfen. U inti x'kien xrobt ix-xarba ħadd titfgħu jew mal-art, jew ġo d-dasbin, jew ġo l-borża tar-riċiklaġġ, skont jiddependi minn inti jekk inti bniedem l-ewwel tiġi titniek minn kulħadd u minn kollox tarmi mal-art. Kif ġieli nara nies jiena, qafsa ta' qalb. Nibda ngħid għataw daw in-nies, għaw ħafna minnhom daw in-nies. Ġifieri aħna ma daqqa rridu nimxu. Ġifieri aħna wasalna fejn wasalna bil-konoxxenza tagħna, illa għaliex is-sistema sem trid wassalna. Semmek trid wassalna. Kieku s-sistema trid twassalna iżjed, kieku waslitna iżjed, imma ma tridx l-intenzjoni jilli żżomm hemm isfel. Sewwa, u din is-sistema mhux qed timxi mal-aspetti naturali li anzi qed tmur kontra n-natura. Kemm tal-bniedem u kemm in-natura b'mod ġenerali. Infatti din id-dinja kissirnija, mhux aħna, il-popli kissirnija. Dawk li jiġbdu l-iskwak kissruha d-dinja litteralment. Snin ilu kont rajt illi ovvjament l-ilma jiġi minn ximkien mhux jimmanifestaw hekk l-ilma sewwa, hawn dawn il-pampaloni biljonarji sewwa jaqbdu jinnegozjaw mal-gvern, jixtru jew jagħmlu xi kuntratt, kun hemm din nadira enormi jkun fija sewma ċilma u jixtruha daw. Jixtru din nadira. Sewwa jipproċessaw dan l-ilma, jibbottiljaħ u jbieħuh. Għax-xorb. Sewwa u bat meta marru xi xjentisti u investigaturi iċċekkjaw il-livelli tal-ilma jkun naqas drastikament għaliex mhux naqas bid-drought għax hemm in-nixfa, għax dan hemm impjant illi dan qed jieħdu l-ilma minn ġo fih. Sewwa, u meta żarmaw kollox għax imbagħad bdew jiġbru litteralment il-ħama u jagħmlu ħsara lill-inġenji tagħhom, waqfu. Imbagħad marru sabu dan mhux drought, da l-bniedem qed jagħmel hekk. Hemm ħafna affarijiet kif nistgħu nsostnu lilna nfusna u bħal meta bdejt ngħid itbexxex bil-mod. Il-bniedem il-kontra tan-natura għandu moħħ biex jaħseb. In-natura m'għandix moħħ intelligentissima għax tibda taħra l-ġeometrija u l-affarijiet u kif aħna maħluqin aħna u kif u l-ekosistema ta' kollox. Għas tiġik f'moħħok għaddi, qatt. Aqqas jekk tasal sal-limite tal-immaġinazzjoni tiegħek, ma tasal tipprova tifhem il-komplessità u l-intelligenza naturali. Imma mbagħad hemm dik xi ħaġa illi min-natura stess aħna ġejna intelligenti biex naħsbu b'mod differenti. Naħsbu b'mod ħansejħulek umanitarju biex ma nagħmlux ħsara. In-natura mhux se taġixxi b'mod umanitarju. Jekk se tagħmel ix-xita u hemm dar f'nofs wied, pum ħadd kaxkara. Mhux għax hemm dar u m'hemmx dar, din mhix se toqgħod tgħid. Din bla qalb u bla moħħ. In-natura bestja intelligenti, saħħa tal-bliħ,
Min misa toqgħod tgħid għax hemm dar u m'hemmx dar ġolwiet. Xita kaxkar. Hekk isiru l-affarijiet. Imma l-bniedem mbagħad għandu dik ix-xi ħaġa illi qabel ma jaġixxi u jaħseb u jiffoka jista' jevita milli jagħmel ħsara. Imma jekk noqogħdu nħarsu lejn kif qed isiru l-affarijiet f'din id-dinja permezz tas-sistema bażwija tal-ħara illi ngħixu fiha. Qed isir kollox b'mod ħażin. Kollox b'mod ħażin qed isir. Jiġifieri dawn l-għarrief illi ħirġin bid-dottorati u bil-PhDs mill-università u qed jidħlu jaħdmu ma' entitajiet governattivi sewa biex jipprovdu il-filosofija tagħhom kif ser itejbu l-evoluzzjoni dinija u kif se nissalvagwardjaw l-atmosfera u l-ħajja tal-bniedem f'din l-atmosfera f'din id-dinja dawn qed joffru litteralment fil-verità xejn. Għax kif qed naraw kollox ħażin sejjer. Kollox ħażin, mill-ħażin għall-nar. Minn ġottaġen għal ġonnar. B'dawn il-professuri kollha li għandna, kollox ħażin għandna. Allura issa x'inhu jiġri? Kemm għaddaj? 21 minuta. X'inhu jiġri issa? Mela daw peress li ħanevolvi f'xi ħaġa oħra issa, l-ewwel bdejt bin-natura u bit-tisqija sewwa u l-paragun. Imma qed naħseb issa fuq xi ħaġa oħra li nixtieq naqsamha magħkom. Li qed jiġri huwa illi litteralment is-sistema intelligenti kemm intelligenti u qiegħda mmexxija minn nies b'background ta' esperjenzi, fakultajiet differenti fit-tmexxija tad-dinja bit-tjubija u bil-ħażen kollu li hawn fid-dinja dawn mhux qed jgħinu id-dinja toħroġ mill-ħażin li huma stess daħluha fiha. Illa li ir-rejba għall-flus u r-rejba għall-poter dejjem imminat l-evoluzzjoni tajba. Sewwa, x'irrid ngħid bieħda? Mela, jekk għall-mod tal-kelma hawn din il-kumpanija, sewwa hawn din il-kumpanija ġiet stabilita u ingħatat il-liċenzji u l-permessi kollha biex topera sewwa f'post fejn mhux suppost topera illi nafu b'ħafna każi illi jsiru bħal dawn sewwa jew għax ikunu jafu xi alla fil-gvern sewwa. Dik diġà pass ħażin għala. Illa xi jekk inti hemmhekk mhux suppost topera u meta ngħidu mhux suppost topera x'hemmhekk jew ħadd tagħmel impatt jew għax ħadd teqret in-natura jew għax qiegħda wisq viċin żona urbana sewwa. Hemm raġuni għax ixdib ma nbinitx ma tistax tinbena jew topera hemmhekk. Imma daw xi kultant jiġu jitnejkom minn kulħadd u peress li jkun hemm dik il-legami bejn entitajiet indipendenti b'saħħithom u l-gvern dawn xorta jsiru. Sewwa u nafu hawn Malta aħna famużi għal dan it-tip ta' aġir sewwa fejn inti għandek żona li ma tistax tinbena jibnu xorta fiha, ġifieri. Sewwa. Hawn Malta speċjalment famużi għalihom dawn l-affarijiet. Il-politiċi jalqgħu għajnejhom, jew għax ikun hemm involuti flus, jew ikun hemm involuti ħafna affarijiet, politika insomma. Allura is-sistema waslet f'punt. Sistema globali illi tilfet sorma bil-Malti, litteralment tilfet sorma. Għaliex? Illa għaliex il-mod, is-sistema kif qed taħdem biha sewwa tant huwa ħażin, tant mhuwiex promettenti, tant mhux qed jipproduċi illi litteralment kollox ħażin. Għax qed jagħmlu issa?
Ma m'hemmx mod kif issewwi. Il għaliex ħana għandu ras sistema kif inimaġuna Malta. Sewwa, jekk inti għandek ġo pajjiż daqs tikka triqat li huma maħluqin biex ġo fihom joperaw traffiku ta' daqs tikka, sewwa, f'daqqa waħda sibna problema kolossali quddiem wiċċna. Il għaliex bdejna ndaħlu nies bla doġġ. Għax ma ħsibniex qabel, sewwa, jew inkella ħsibna u ġejna nitnejku, mhux bħan-natura, n-natura ma tagħmilx dawn l-affarijiet, natura kollox eżatt tagħmel. Meta nqerded dik id-dar ġolwiet, mhux it-tort tan-natura, min qallek tibni ġolwiet, ma tafx li jgħaddi l-ilma minn hemm. Allura, in-natura kollox perfett tagħmel għalkemm m'għandix moħħ, kollox perfett tagħmel. Ħażin u l-ħsara li jsir għax il-bniedem hu jagħmilhom ħażin mhux in-natura. Meta skużi bniedem joħroġ b'ċertu difetti fil-ġisem, mhux it-tort tan-natura, n-natura kollox perfett tagħmel, il-ġenetika, it-babis, sewwa, dawn l-imħuħ il-kbar li jaħdmu underground fil-laboratorji dejjem iridu jbabsu u jafġu. Issa nnotaw daw li jiġbdu l-ispak tas-sistema li ma jistgħux ikkampaw iżjed, mela jridu inaqsu l-popolazzjoni tad-dinja din hija. Dan il-pjan ilu minsuġ, litteralment xieren ta' snin. Sewwa, jekk immorru lura, sat-tieni gwerra dinjija 60-70 sena ilu, sewwa dan il-pjan kien diġà qiegħed fis-seħħ. Allura il-pjan hemm kien dak kien parti mill-global depopulation. Sewwa, it-tnaqqis tal-popli fid-dinja. Infatti skont statistika storika dokumentata kien hemm imwiet globali ta' 55 miljun. Tgħidli 55 miljun xi. Id-dinja dak iż-żmien kienet daqqa kbira minn aspett uman. Sewwa. Ma dawn ħadu r-ruħ. Ħadu r-ruħ daw li jiġdu l-isbaħ, ġoddaw jaraw li d-dinja tintelaw u ma jitilfu sormhom. Għalxiex, illa li x'jekk inti għandek familja dejjem tikber u mhux se titlef il-kontroll naqra. Kif qed jiġrilhom issa? Sewwa? Minn kull aspett qed jitilfu sormhom. Qed jitilfu sormhom minn aspett il għaliex il-poplu qed jikber b'mod illi huma mhux qegħdin in-nies mhux qegħdin inċekk. Il għaliex jekk inti it-tfal tiegħek m'intix ser ittihom dik l-edukazzjoni li m'intix se titlifhom finalment, fl-aħħar se titlifhom għax ma tajthomx l-edukazzjoni proprja. Jekk inti rabbejt għal motak, jekk inti rabbejt għasfur ġo gaġġa minflok ġo ġnien fejn għandu fejn jiġri, u qed iħossu li m'għandux jonqsu xejn, sewwa tgħidli jekk jara toqba xorta se joħroġ dan.